kelli nispara. Ek qal Daniel Mukka wieħed mill-akkużati fil-qtil doppju f'taslima lil Jesper Christensen. Dan ħareġ mix-xhieda ta' Christensen li s-sena l-oħra ammetta l-involviment tiegħu weħel 40 sena ħabs. Is-sibt filgħodu xehed waqt il-ġuri dwar l-omiċidju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski li seħħ f'Awwissu ta' 5 snin ilu. L-akkużati f'dan il-ġuri li qed jinstema' quddiem l-imħallef Natasha Galja Xiberras huma Daniel Mukka u Viktor Dragomanski. Fix-xhieda tiegħu Christensen qal li sar jaf lil Mukka xahar qabel is-serqa li waslet għall-omiċidju doppju. Xehed li l-pjan oriġinali kellu jkun li Mukka jidħol fid-dar, Christensen jibqa' barra waqt li Dragomanski kellu jistenna fil-karozza. Christensen irrakkonta li Mukka ħabbat il-bib tar-residenza li kellhom jisirqu minnha. Daħal ġewwa instema' bħala jgħid u mbagħad instemaw l-isparaturi. Ftit wara huma reħabbat u fetaħlu Mukka fejn staqseħ ġara. Meta daħal fid-dar Christensen ra persuna mal-art u beda jisma' ħoss tanħir. Mukka ammetta miegħu li kellu jispara. Imbagħad lil Mukka jitla' ftit it-taraġġ u spara lil persuna oħra. Christensen stqar li ħareġ il-barra biex jgħid lil Viktor Dragomanski l-akkużat li ieħor x'kien ġara. Intqal li Christensen u Dragomanski daħlu ġewwa fejn raw lil Mukka ħireġ b'ġiżirana tad-deb u basket kannella. Mukka qal li tnejn l-oħra li xogħolhom kien lest. Christensen u Dragomanski sostnew li dan mhux dak li ftehmu dwaru, hekk kif sostnew li din kellha tkun serqa u mhux omiċidju. Fil-qorti Christensen qal ukoll li l-pjan oriġinali għas-serqa kien bejnu u Daniel Mukka. Sostna wkoll li qatt ma semma li se jkun hemm l-użu ta' arma tan-nar. Xehed ukoll kif Dragomanski kien ixxokkjat b'dak li ġara waqt li Mukka beda jitħaq bis-sitwazzjoni.